L-erba' filgħodu ġiet iċċelebrata l-ħajja ta' Paul Falzon li miet il-ġimgħa li għadda fl-età ta' 73 sena. F'qudiesa fil-Luxor Stadium attendew mijiet ta' persuni biex isellmu l-memorja ta' persuna li kien strumentali fl-istorja tal-klabb ta' St. Andrews. Fl-omelija Fader Hilary Tagliaferro tkellem dwar il-kwalitajiet sbieħ ta' Paul Falzon, iddeskriva l-Luxor Stadium bħala monument ħaj tal-ħidma tiegħu u anke qal li l-istadium għandu jkun imsemmi għalih. L-ex-president tal-MFA Norman Darmanin De Maio, meqjus l-akbar ħabib ta' Falzon, qal li għalih il-ħajja kienet sabiħa u kien jgħixha kuljum ibbażata fuq l-umorizmu u l-imħabba li kellu. Pippo Psajla, direttur tal-isport ta' St. Andrews, qal li kien Paul Falzon li fl-1976 kien offrilu l-ewwel inkarigu ta' coach u sejjaħ lil Falzon bħala bniedem viżjonarju ta' qalb tajba u kien iħoss li min ikun fil-bżonn. Paul Falzon kien membru tal-Kunsill u l-Eżekuttiv tal-MFA għal diversi snin u kien ukoll goalkeeper prominenti fi snin 60 u 70 fil-water polo, speċjalment ma' Valletta United u tim nazzjonali.